Ara siħbi jessor Paul, fang ġidweja għawn, sabbarni jent klem ix-xieħ jen nżom fih. Ġus il-ħajja żmien sabiħ, ara ma tmurx taħliħ, għax lanqas taf kif jgħaddi tir marriħ. Dejjem saffar biex ħajtek tax kontent. Ibqa saffar anki kontra l-kurrent. Tajjeb jew ħażin, għattajt kemm jien miskin, inkella tista' żarba u ma tkomplix. Allura, Mr. Paul, kif nagħmel biex ix-xogħol nibqa' naqla l-paga u ma nbatix? Dejjem saffar biex ħajtek tgħix kuntent. Ibqa' saffar anki kontra l-kurrent. Ġus ħallek meċċajt, għax jien esperjenzajt dak li joffrit l-ħajja tul iż-żmien. Imma l-ħajja tal-lum Paul problemi minn xħitqom, għadni żgħir ġan ħossni għajjien. Dejjem saffar biex ħajtek tgħix kuntent. Ibqa' saffar anki kontra l-kurrent. Ġew meta tixjieħ ma tibqax moħħirrieħ, il-ħajja tapprezza b'mod pożittiv. Da żgur ituk il-kart anzjan, tgħix ħajja ta' sultan, tintefa' tikolli lub tar-relief. Dejjem saffar biex ħajtek tgħix kuntent. Ibqa' saffar anki kontra l-kurrent. La tara l-Pawlu tanti imnizzel fuq is-santi, għajt paternoster u rott is-salib. Paul, jiena nixellek xema jekk int ħarisni mis-sema u ngħid lin-nies xallimni l-ħabib. Hey, dejjem saffar biex ħajtek tgħix kuntent. Ibqa' saffar anki kontra l-kurrent. Saffar biex ħajtek tgħix kuntent. Uwajja ġus, urina kemm taf is-saffar. Saffar anki kontra. Ismaħħa Paul, il-pespus pes pisa l-pespusa u l-pespusa t-pespisa tal-pespus pes. Et nistħajilni għasfur tal-bejt Paul tam saffar bis ma nibqaw sejrenek jew. Saffar anki kontra l-kurrent. Mux aħjar mill-li ħamiema dejjem tgorġ jew sħid. Saffar biex ħajtek tgħix kuntent. Ara x'waħdem Paul? Saffar anki kontra l-kurrent. Uħaw tal-lim sewa s-saffar ġus. Imma ma taċ kasi Paul ta' Saffar biex ħajtek tgħix kuntent. Issa jekk ma tagħmilx flus minn diska ġus x'jiġri? Inti t-nagħmel Paul, nibqa' nsaffar bħal mallimtni jint Paul hija. Ħallejtek Paul ma bin grazzi. Mur ġus, u isma' minni u għad bil-għaqal. Okay.